Tajb, waqt li kont dal-aħħar 3 xhur kważi magħluq id-dar, kelli l-privileġġ li nittraduċi l-ktieb tas-Salmi kollu għal-Malti. Użajt il-verżjoni Ingliża, traduzzjoni immensament tajba l-NASB, ma nafx smajtux biha, New American Standard Bible, li hija traduzzjoni vera fidila u nirrikmanda 100%. Jiena ngħid li hija l-aqwa traduzzjoni li għandna tal-Bibbja bl-Ingliż. Użajt lilha u ċċekkjajt di traduzzjoni ma' traduzzjoni li nużaw hawnhekk li ESV, dik il-Bibbja blu li għandna li wkoll traduzzjoni tajba ħafna. Allura llum il-ġurnata hemm 4 traduzzjoni tat-tip tas-Salmi. Tal-Għaqda Biblika li hija traduzzjoni ħafifa però mhijiex preċiża, daqskemm wieħed jixtieq, ħafifa biex tiftijem, pero wieħed jistaqsi dak li kiteb David huwa dak li qed naqra bil-Malti mhux dejjem. Mhux dejjem. Qed tifhem? Meta taqra traduzzjoni għamilt jiena tista' taċċerta ruħek illi iva. Dak li qed taqra bil-Malti kitbu David. Tajjeb? U waħda mill-features interessanti li fija di-traduzzjoni hija li żammejt l-ismijiet tal-Alla kif huma fl-Ebrajk. Għandna l-isem Majestus Yahweh, min jippronunzjah Yahweh, jew Ġehova bl-Ingliż. Ma nafux eżattament kif kien pronunzjat dal-isem, il-pronunzja intilfet ma' żmien. Però llum l-iskulari tal-Ebrajk, tal-lingwa tal-Lut, jaħsbu illi probabbilment kienu jippronunzjaw Yahweh. Yahweh. Tajjeb? Dak żammejtu ġifieri, ħanibdew nisimgħu f'din is-sensiela ta' prietki li ħanagħmel mit-ktieb tas-Salmi, dal-isem Majestus tal-Alla li jfisser jienu. Jien li hu. Tajjeb? Li jitkellem dwar is-suffiċenza tal-Alla, Alla etern li huwa suffiċenti fih innifsu. Tajjeb? U wkoll isem ieħor Adonai. Ġieli smajtuh? Adonai ukoll it-tnejn bl-Ingliż jittraduċuhom Lord kull darba. Lord. Tajjeb? Jiena żammejthom ħafna traduzzjonijiet llum li jsiru tal-Bibbja iżommuhom biex narfu d-differenza bejniethom. Tajjeb? Fil-passat pritkajt kemm il-darba fil-miktib tas-Salmi ktieb meravigliuż illi huwa ħanidu hekk ġabra fil-qosor tal-temi bibliċi kollha. Tajjeb? U l-itwal ktieb fil-Bibbja by far fih 150 kapitlu, it-tieni l-itwal ktieb Iżajja fih 66 kapitlu, so timmaġinaw. Huwa ktieb twil ħafna biex tippriedka minnu salm kull nhar ta' ħadd iddum 3 snin ser fih. Però nassigurakom kif ikollna nagħmlu hekk mhux ħanagħmlu hekk. Pero jkollna nagħmlu hekk nkunu ta' bil-ħaq imbirka. Ħanażlu salmi l-ewwelin minnu li qatt ma pritkajt fuqhom u se nrassaqhom għall-barka tagħkom. Ktieb tas-Salmi fih l-itwal kapitlu tal-Bibbja kollha li huwa Salm 119 u fih ukoll l-iqsar kapitlu tal-Bibbja li huwa Salm 117. Huwa ktieb ta' tifħir u talb u lamentazzjoni lill-Alla fih minn kollox. Salmi messjaniċi li tkellmu minn qabel dwar Ġesu Kristu, is-Sultan, li kellu jidher fostna. Salmi imprekatorji li dwarhom qegħdin titgħallmu fil-videos li qed nimposta. Salmi fejn l-awtur jitlob li Alla jisħet il-ledewa tiegħu. Kif jista' jkun? Well, hemm salmi ta' tifħil l-Alla l-Halleluja Psalms ngħidulhom għall-aħħar tas-Salterju, Salterju għal ktieb tas-Salmi, kelma Salterju, il-ktieb tas-Salmi sejħulu is-Salterju, tajjeb. Hemm salmi ta' petizzjoni lill-Alla li l-awtur qed jitlob lill-Alla, tajjeb. Hemm salmi akrostiċi, salmi li jużaw kull ittra tal-alfabet Ebrajk għal kull sentenza tagħhom sbieħ ħafna. Wieħed jitpaxxa
dan il-ktieb li Alla tagħna bħala teżorerija illi prattikament ma nixbgħu qatt minnha. Tajjeb, u jalla bħala kongregazzjoni nkunu imbierka minn din il-sensiela li għandna qudiemna. Tistgħu timmaġinaw kif qalbi hija mfawra. B'dak li hemm fis-salmi għext fihom u wieħed jirrikmanda, ma jistax jirrikmanda biżżejjed illi nibqgħu ngħixu fihom il għaliex hemmhekk nifhmu lil nfusna u aħna mistiedna biex niltaqgħu mal-Alla fil-Majestà u l-glorja kollha tiegħu illi għandu nistgħu nersqu bil-ilmenti tagħna, bit-tifħir tagħna, bit-talb tagħna, bil-petizzjonijiet tagħna. Tajjeb? Mela ħanibdew bl-ewwel wieħed, Salm numru 1 li jitkellem dwar il-mogħdija tal-ġusti u l-ħżiena. Hemm differenza enormi quddiem Alla bejn il-ħżiena u t-tajbin, il-ġusti u l-inġusti. Mhuwiex vera illi fid-dinja kulħadd huwa mitneb, Alla għandu l-qaddisin tiegħu. Alla għandu l-qaddisin tiegħu li huwa jsejħulhom il-ġusti, ġustifikati bid-demm ta' Kristu, nies xewqana illi jogħġbuh. U jalla l-kol kemm aħna naqgħu taħt dik il-kategorija. Tajjeb, mela Salm 1. Kemm hu mbierek il-bniedem li ma jimxix fuq il-parir tal-ħżiena. Lanqas jieqaf fil-mogħdija tal-midinbin, lanqas ipoġġi fil-maqad taż-żebblieħa. Iżda l-għaxqa tiegħu hi fil-liġi ta' Jahwe u fil-liġi tiegħu jimmedita nar u lejl. U se jkun bħal siġra imħawla ħdejn nixjat tal-ilma li tipproduċi l-frott tagħha fl-istaġun tagħha u l-werqa tagħha ma titbilx. U f'kull ma jagħmel isib ir-risq. Il-ħżiena mhumiex hekk. Iżda huma bħal karfa li jtajjar ir-rieħ. Għalhekk il-ħżiena mhux se jieqfu fil-ġudizzju. Lanqas il-midinbin fl-assembleja tal-ġusti. Għax Jahwe jaf il-mogħdija tal-ġusti. Iżda l-mogħdija tal-ħżiena qatt tintemm. Amen. Irritolbu. Missier ta' smawiet ningrazzjawk tal-li tajtna dan il-bidu ġdid, staġun ta' ferħ għalina, illi fih nistgħu niċċelebraw l-eċċellenzi tiegħek Alla tagħna missierna, illi bibnek Ġesu sirt Emmanuel. Robt lejna, inti tridna li kien nifsek biex tberikna, biex tatina mill-ġid tiegħek, mill-abbondanza tiegħek, tatina li nixorbu mill-xmara illi n-nixjat tagħha iferħu l-belt Alla. Grazzi missier tal-li inti għamiltna ċittadini tal-belt smewitija tiegħek, tajtna tama fil-qalb, tama li ma tiddiżappuntax, il-għaliex hija tama msejsa fuq il-mewt storika u l-qawmien glorjuż ta' ibnek Ġesu Kristu. Nitolbuk għalhekk mulej biex dal-messaġġ li se nisimgħu jkun ta' bilħaq ta' faraġġ għar-ruħna, jkun ta' inkoraġġiment sabiex nibqgħu mixja tul it-triq dejqa li inti qabbatna fiha. Grazzi missier tal-inti kont twajjeb magħna. Inti inkoronajtna bil-favur tiegħek. U nitolbuk sabiex ta' bilħaq ingawdu aktar u aktar mill-patrimonju, mill-wirt li inti tajtna permezz ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Missirietna bir-raġun kienu isejħu d-dinja tagħna bħala wiet ta' dmuħ. Għandhom raġun. Il-Bibja tissapportja din l-idea il għaliex mindu l-bniedem maħluq fuq xbija Alla, ħada kontrih f'ribellioni insensata li ma kienx tagħmel sens. Alla li berikna bil-barka tiegħu, bil-preżenza tiegħu u tagħna mill-ġid kollu tiegħu aħna dorna kontrih u sirna nies ingrati, vili u korrotti fil-qalb. Frattant, iva, f'dan il-wiet ta' dmuħ bil-fatt li aħna waqqajna l-ġebla fuq sajna bħalli kieku.
Għamilna ħsara lil nfusna flok ma bqajna f'komunjoni ma' Alla, f'xirka fi ħbiberja miegħu dbedna minnu bl-għażla tagħna. Minkejja kollu f'dan il-wiet tad-dmugħ Alla jgħid illi xorta waħda nistgħu niksbu l-kuntentizza. Xorta waħda nistgħu nkunu nies ta' bilħaq ferħana. Meta l-Bibja tgħid kemm hu mbierek il-bniedem, qed tgħid kemm huwa privileġġjat dak il-bniedem. X'benefiċċji tremendi igawdi mingħand Alla tiegħu. U allura huwa bniedem ferħan, huwa bniedem kuntent, huwa bniedem li sab is-suffiċenza tiegħu, l-għan tiegħu, il-Bibja sejħlu mbierek. Imbierek. Kuntent tibda tqarreb lejn din l-idea, imma imbierek huwa bniedem illi iva għandu relazzjoni vitali ma' Alla. Bibja tgħid allura li aħna nistgħu niksbu din il-kuntentizza vera u ġenwina. Kuntentizza vera mingħand Alla. Alla biss huwa kompetenti biex jgħidilna minu ta' bilħaq imbierek f'din id-dinja. Ma nistgħux nħarsu madwarna u niddeċidu aħna. Jew niddeċidi jiena għalija nnifsi inix imbierek jew le. Le, hemm ċerta kwalifiki illi rrid nilħaq biex not li nnifsi bħala bniedem imbierek. Alla biss huwa kompetenti biex jippronunzja lili jew lilek bħala ta' bilħaq imbierek. Mhux il-psikologu, mhux l-espert, mhux min jidhirlu li jifhem fuq il-bniedem, huwa Alla li għamilna, huwa Alla li jafna sa fis-sigriti tal-qalb tagħna, Alla jgħid u jippronunzja minnu ta' bilħaq imbierek. Alla huwa dak li jafna fil-sigriti tal-qalb. David darba minnhom jgħidlu inti iffurmajt il-parti ġewwina tiegħi, inti nsiġtni f'ġufommi. Jiena nrodlok ħajr għax jiena magħmul b'mod tal-biża' u tal-għaġeb. Tal-għaġeb huma x-xogħlijiet tiegħek lejja u dan ruħi tafu tajjeb ħafna. Alla jafna u allura Alla biss huwa kapaċi illi jagħmilna kuntenti għax jaf kif niffunzjonaw. Jaf il-bniedem x'inhu. Jafna fin-natura vera tagħna. Għalhekk il-Bibja tgħid ukoll illi inti tarrafni il-mogħdija tal-ħajja fil-preżenza tiegħek hemm il-milja tal-ferħ fuq li l-lemeniet tiegħek hemm pjaċiri għal dejjem. David qed jaraf iva illi l-kuntentizza vera tinsab fil-preżenza ta' Alla. Illi fih hemm il-milja, hemm il-fullness tal-ferħ kollu illi aħna nistgħu iva nesperjenzjaw u ingawdu imqar f'dan il-wiet ta' dmugħ. F'Salmi ieħor naqraw imbagħad jiena semmur lejn l-artal t'Alla, lejn Alla il-ferħ eċċezzjonali tiegħi. Immaġinaw. Mhux ferħ ta' Hollywood, mhux ferħ karnali, mhux ferħ ta' għax mort festin ta' sija u nofs. Huwa ferħ eċċezzjonali li jiġina mingħand Alla il-Kreatur li sawwarna, li tagħna n-nifs u kollox. Il-bniedem naturali, il-bniedem li huwa maqtuħ minn Alla minħabba d-diżubbidjenza tiegħu, il-bniedem naturali mitluq għal gvern tal-qalb għar-riqa tiegħu stess. Illi jidirlu li jista' jiddeċidi hu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin għalih innifsu, dal-bniedem jassumi isbal, jassumi illi lan tal-kuntent li jista' jilħaq lan tal-kuntentizza bil-ħila tiegħu stess. U dan id-dinja mill-ikbar. Il-bniedem huwa tant ingannat li jista' jasal biex jgħid illi jista' jiddeċidi hu kif se jsir kuntent u bliema mezzi. Ġeremija 17 vers 5 u 6 frattant jgħidilna hekk jgħid il-mulej. Araw xi kliem qawwi wa dan misħut war raġel li jafda fil-bniedem. Jekk inti qed tafda fik innifsek. Jew f'ħadd ieħor
biex jgħidlek biex timxi fuq il-parir tiegħu u allura jiġi l-parir tal-ħżiena. Dak il-bniedem huwa misħud. Misħud ir-raġel li jafda fil-bniedem li jagħmel il-ġisem drieħ il-qawwa tiegħu u qalbu titbiet mill-mulej. Għax ikun bħal qarar fid-deżert u ma jarax meta jiġi l-ġid. Iżda jammar fart maħruqa fid-deżert, fart mielħa li fija ma joqgħod ħadd. Ja stampa patetika, stampa miskina tan-nies illi qed jippruvaw isibu s-suffiċenza fihom infushom bir-riżorsi tagħhom, bil-ħila tagħhom. Sa ftit ilu, probabbilment kienet il-ġimgħa l-oħra kont mixja mal-mara fir-raħal u għaddejt minn quddiem karozza li kellha tabella kbira ħafna mat-tieqa ta' wara illi kienet tgħid hekk: Who do I trust? I trust me. Qed tifhem? Illi iva, hija komika dan ir-raġel illi jogħġbu jagħmel din il-tabella nammiraha l-onestà tiegħu, però ngħadru għall-bluwa tiegħu. Huwa vera bniedem miskin illi jaħseb illi m'hemm ħadd li tista' tafdah ħliefu nnifsu. Il-bniedem momi bid-dnub u bir-rebelljoni tiegħu kontra Alla jasal iva għal dik il-konklużjoni komika. Li kieku mhux komika nistgħu nsejħuha ġennata, mhux vera. Għaliex? Għaliex Ġeremija nnifsu jgħid. Jiena nafu mulej illi l-mogħdija tal-bniedem mhijiex fih innifsu. Nifhmu għadin? Il-mogħdija tal-bniedem, it-triq tiegħi mhijiex fiha nnifsi, mhux jien li niddeċiedi fejn għandi mmur x'għandi nagħmel. Il-mogħdija tal-bniedem mhijiex fih innifsu, lanqas mu fil-bniedem li jimxi li jidderiġi l-passi tiegħu. Ħafna drabi naħsbu li aħna ħielsa, nistgħu nagħmlu r-rejt, ma jindaħal ħadd dak l-atteġġjament ta' gburija, ta' supervja. U Ġeremija qed jgħid mulej, jiena naf il-mogħdija tal-bniedem mhijiex fih innifsu. Meta l-bniedem telaq fuq mogħdija tiegħu innifsu x'irriżulta? Appuntu, il-witt ta' dmuħ illi għaddejjin minnu bħalissa. Frattant alla fit-tieqa tiegħu iva narġa' ngħidilkom illi nistgħu nsibu anke minn issa il-kuntentizza, il-barka vera tagħna. Il-fidili dawk illi jafdaw f'Alla mhumiex perfetti. Mhumiex perfetti. Frattant vers wieħed jagħtina ritratt vera tagħhom. Isimgħu, kemm mbierak il-bniedem illi ma jimxiex fuq il-parir tal-ħżiena lanqas jieqaf fil-mogħdija tal-midinbin, lanqas ipoġġi fil-maqad jew fis-sit fejn hemm iż-żebblieħa. Il-parir tal-ħżiena huwa parir uman, parir li bniedem jasal għalih bil-intelligenza fjakka tiegħu, bir-raġuni insuffiċenti tiegħu nnifsu. Il-Kristjan ma jagħmilx hekk, lanqas jieqaf fil-mogħdija tal-midinbin. Ma jux speċi bil-kumpanija tal-midinbin. U lanqas ipoġġi, lanqas ħanidu hekk jiltaqa' kumitat ma' żebblieħa. Iż-żebblieħa huma dawk illi imaqdru lill-Alla, jiċċajtaw b'affarijiet eterni, ġenna u infern, dnub, isejħulu djufija, isejħulu debolizza umana, illi ma jimpurtax, illi fl-aħħar mill-aħħar kulħadd jagħmel u allura għax m'għandniex nagħmel bħalhom. Dawn huma żebblieħa. Il-Kristjan mhux hekk. Kristjan huwa f'kategorija għalih. Jekk jotor, iva u ġieli jotor, la jiddefendi d-dnub tiegħu u lanqas jippersisti fid-dnub tiegħu, lanqas ikompli fih, imma jkun rid jinħeles minnu, ma jwebbisx qalbu. Ma jwebbisx qalbu kontra Alla u lanqas kif għadna iżebblaħ ħwejjeġ eterni. Jaf li r-realtà preżenti ta' bħalissa mhix ir-realtà kollha kemm hi. Alla ħalaq ismewtu l-art dak li jidher u dak li ma jidirx. Dan huwa il-bniedem tal-Alla li huwa imbierak. L-opinjoni pubblika għal Kristjan m'għandix taffettwah. M'għandix taffettwah. U lanqas il-kumpanija tan nies ħżiena m'għandha toġbu. Al kontrarju, l-għaxqa tiegħu isiba fl-Iskrittura mqazza. Isimgħu vers 2.
L-għaxqa tiegħu hija fil-liġi ta' Jahwe u fil-liġi tiegħu jimmedita lejl u nar. Hemm hija ċ-ċentru ta' ħajtu. Hemm huwa l-fus illi fuqu miegħu l-eżistenza tiegħu iddur, illi huwa attirat lill-Iskrittura. Kien hemm żmien meta jiena ma kelli ebda interess fl-Iskrittura Mqazza. Illum ġurnata hija differenti. Għaliex? Għax Alla tagħna qalb ġdida. In-nies li ta' bilħaq ifittxu l-Iskrittura huma nies minsusa, milħuqa bil-grazzja t'Alla. Illi għandhom widnejhom miftuħin għal-leħen tar-rajt tajjeb. Illi għandhom għajnejhom imdawla bid-dawl ta' Alla. Ismgħu vers 36 vers 9. Għax miegħek hija l-funtana tal-ħajja, fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Fid-dawl tiegħek mulej naraw id-dawl. Fina nfusna m'għandniex dawl li għandna biss huwa d-dawl tax-xemx illi jiffrankanna biss milli naħtu saqajna ma' xi ġebla mill-bqija ninsabu fid-dla. Bir-raġun Ġesu jgħid illi jienu d-dawl tad-dinja. Bi jimxi warajja ma jimxi fid-dawl. Ġesu li huwa s-sit tagħna jirrikmandana l-Iskrittura bħala il-fanal għal riġlejna id-dawl għal modija tagħna. Il-Kristjan jaraf dan u japprezza u jixtieq aktar u aktar illi approfondixxi ruħu fl-Iskrittura Mqazza jimmedita fiha meta? Nofsija kuljum? Le. Lejl u nar. Lejl u nar. Nistgħu ngħidu l ħaqna dik il-qagħda, dik l-atteġġjament illi moħħi avolja ma għandix il-Bibbja miftuħa qudiemi, moħħi ħin kollu idur bħal dak il-pinnur li jdur mar-rieħ. M'għandux rieda fejn nifsu il-fejn idur, imma fejn idawru r-rieħ dak il-pinnur juri. Lejl u nar, kontinwament jaħseb fil-liġi tiegħu. Ġieli tistembaħ bil-lejl u jekk tistembaħ x'inhu l-ewwel ħsieb li jiġik dak il-ħin? Hawn huwa l-bniedem ġust li huwa ta' bilħaq imbierek minn Alla. Illi kontinwament, spontanjament ir-ruħ tiegħu iddur għall-Iskrittura Mqazza għax hija l-ikel tiegħu. Pawlu jgħidilna l-Iskrittura hija ispirata minn Alla. U tiswa t-tagħlim, għaċ-ċanfir, għat-twiddib u biex titrenjana fejn xejn ġust, biex il-bniedem talla jkun komplut, fornut għal kull emil tajjeb. Fl-Iskrittura Mqazza narfu li għandna kull ma neħtieġu għal ħajja u tjieba. L-Ispiritu Santu mod li jenna l-Paraklitu l-għallim tagħna, li huwa l-awtur tal-Iskrittura, u allura huwa hu li rid jifhemna l-Iskrittura, kapaċi naslu biex inkunu nies ta' bilħaq imbierka, ta' bilħaq feliċi, ta' bilħaq kuntenti il għaliex ninsabu issa wiċċ imbuċ ma' Alla il qegħdin ingawduh f'dik ix-xirka ħelwa miegħu. Dan is-salm jagħtina teżi, jagħtina affermazzjoni qawwija u nixtiequ illi iva nifhmuha nagħtu kasa. Ebda bniedem ħażin. Ebda bniedem ħażin munbierek jew realment kuntent. Qegħdin nifhmu għadin? Nemnuha? Ebda bniedem ħażin, ebda bniedem illi f'ħajtu m'hemmx Alla ma jistax ikun kuntent. U għalkemm forsi naraw ħafna drabi bħalqu mċarrad u jikxef snienu u naħsbuh li għandu bix-xeba u bl-abbondanza u ma jonqsu xejn, il-fatt jibqa' il-Jahwe u għar-raj tiegħi xejn ma jonqosni, dak huwa l-bniedem illi ma jonqsu xejn. Mill-bqija ma ħallux il-vista tagħna, l-osservazzjoni tagħna, dak ngħidu il-ħarsa empirika, ġifieri dak li qed nesperjenza madwari, x'qed nara madwari, x'qed nisma'. Ma nistax inħalli dik l-esperjenza tiddetta fuq il-kelma t'Alla. Huwa Alla li jippronunzja l-bniedem kuntent minnu. Il-bniedem imbierek huwa dak illi jgħix, jemmen u jobdi l-Iskrittura Mqazza. Ħadd ħliefu. Din id-dikjarazzjoni t'Alla. Ebda bniedem ħażin, munbierek jew realment kuntent. Il-fidili biss jilħu dan l-istat.
il-fidili biss jilħu dan l-istat. U nerġa' ngħid il-fidili li huma obbedjenti, li jsibu l-għaxqa tagħhom, in-nutriment tagħhom, lejxin kollu tagħhom fl-Iskrittura Mqadsa. U jekk ma tistax tiġi deskritt bħala bniedem, bħala persuna illi qed tgħix bħal maħuta tgħix fl-ilma, tgħix fl-Iskrittura Mqadsa, ma tistax tilħaq il-kuntentizza. Frattant Alla jibda is-salterju tiegħu dan il-pellegrinaġġ ta' emozzjonijiet, ta' sentimenti li aħna kapaċi inħossu bħala bnedmin, jibda bil-pronunzja. Kemm mbierek il-bniedem illi l-għaxqa tiegħu jaf il-liġi ta' Jahwe. Ekku. Għajnejna kapaċi jipprotestaw u jgħidu mod ieħor. Frattant nafu il-kelma tal-Alla hija dik li tiddettana. Naraw il-ħżiena ta' bil-ħaq Papua jgħaddu għalixxa, ma jqoshom xejn jaħsbu huma. Frattant nafu iva illi il-fidi tinformana mod ieħor. Meta naqraw il-kelma tal-Alla naqraw illi r-realtà hija mod ieħor. Il-Kristjan waħdu għandu kull potenzjal u kapaċità bl-Ispiritu Santu li jsib għaxqa u feliċità vera f'Alla. Kemm mbierek il-bniedem jgħid nafsal ieħor li jibża minn Jahwe, li jitaxxa qatih fil-kmandamenti tiegħu. Alla tagħna l-liġi tiegħu biex nitaxqu fiha għax tot għalina, għax dik li jaqblilna nagħmlu fid-dawl tagħha jaqblilna li nimxu. Salm 119 l-istess ħaġa. Jiena fraħt fit-triq tat-testimonjanzi tiegħek. Daqs li kieku fir-rikkezzi kollha. Jien se nimmedita fuq il-preċetti tiegħek u nistma' triqatek, jien se nitaxxaq fl-istatuti tiegħek, jien mhux se ninsa kelmtek. Din hija l-stand ta' kull Kristjan galbat, ta' kull Kristjan illi huwa denju ta' ismu. U għaliex huwa ferħan għax il-kelma tagħtina perspettiva eterna. Ma tħallinix naħsbu biss u naraw biss sa xi berim neħirna. Imma tagħtina vista illi twassal għall-eternità. Saħansitra mhux biss għal tgawdija tal-Alla fil-ġenna tiegħu, imma wkoll it-tama finali meta Alla joħloq smewwiet ġodda u għar ġdida illi il-ġusti tiegħu jagħmru fija, jirtuha u Alla tagħhom ikun Alla tagħhom u ma jkunu l-poplu tiegħu u jaraw wiċċu. Dik l-perspettiva illi Alla jagħtina. Ebda bniedem ħażin u kuntent, il-fidili biss huma kuntenti. Din l-affermazzjoni Alla iseddaqa billi anke min issa ibierek lit-tajbin, ibierek lill-ġusti imqarf din il-ħajja. Imqarf din il-ħajja bil-grazzja tiegħu jipproduċi opri tajba profitabbli għalina nfusna u wkoll li jkunu għal glorja ta' Alla. Isimgħu vers 3. Ikun bħal siġra mħawla dejn ix-xjat tal-ilma li tipproduċi l-frott fl-istaġun tagħha u l-werqa tagħha ma titbielx u f'kull ma jagħmel isib ir-risq. Il-Kristjan li jħobb il-kelma tal-Alla u jobdija huwa dak li aħna nsejħulu suċċessu. U hawn irridu nirranġaw il-fehma tagħna. Ma rridux naħsbu li bniedem suċċess huwa dak li issa laħaq fl-ola echelon, fl-ola skaluni tas-soċjetà u li għandu flus bir-radam u li għandu proprjetà kemm irid. Mhux dak il-bniedem huwa suċċess. Il-bniedem suċċess huwa dak illi huwa bħal siġra mħawla għandu l-eruq tagħha imniżla fit-tira tal-kelma tal-Alla li jagħti l-frott. Dik hija l-fehma tal-Alla fuq il-bniedem suċċess. Salm 92 jgħidilna l-bniedem ġust se jiffjorixxi bħal palma, se jikber bħal ċedru fil-Libanu. Imħawla f'dar Jahwe huma se jiffjorixxu fil-btieħi tal-Alla tagħna. Huma se jipproduċi l-frott imqarsa x-xuħija. Imqar fix-xuħija nibqgħu nipproduċu l-frott jkunu mimlija vitalità u ħadranin ħafna. Il-fidili huma suċċessun Alla jgħid f'kull ma jagħmel isib ir-risq. Isib ir-risq. Għaliex irridu naħsbu illi ir-risq huwa dak
illi finalment meta nidru qudiem Alla l-ġudizzju ngħaddu minn dak il-ġudizzju. Illi Alla jarafna u jilqana bħala l-ulied vera illi ta' bilħaq onorajnieh f'dil ħajja tagħna. Mill-bqija il-ħżiena mhumiex hekk. Id-differenza, il-kuntrast enormi, l-ħżiena mhumiex hekk. Imma huma bħal karfa illi tgħarri. X'inhi karfa? Karfa hija s-sifa dik il-biċċa ta' maż-żara ta' mal-qamħ illi tintrema asla l-annimali ma jikluha, jarmuha. Jimpalaw iż-żara bil-luħ, ir-riħi tajjar il-karfa u dik il-karfa ma tiswix. Hekk huma l-ħżiena. Hekk huma n-nies li huma mingħajr Alla. Ġwan il-Battista f'Mattew 3 vers 11 vers 12 jgħidilna il-midra tiegħu ta' Ġesu ġifieri qiegħda f'idu u jnaddaf sewwa l-qija tiegħu u jiġbor il-qamħ fl-imħażen tiegħu iżda b'nar li ma jintefiex jaħraq il-karfa. Ġesu Kristu li jarafna bħala dixxipli tiegħu lil dawk li kalpestawh ma jonorawhx ma jidux jafu bih għad jasal jum meta hu jaħraqhom b'nar ma jintefiex bħal karfa. U hemm kontrast kbir, mhux l-bnedmin kollha huma l-istess għal Alla. Alla għandu niesu u jrid li niesu jkunu kuntenti minn issa stess. Billi jonoraw kelmtu. Tikkwalifika bħala bniedem imbierek. Tikkwalifika bħala bniedem illi sibt vera dawn il-benefiċċji mingħand Alla tiegħek. Jew forsi qed timmissja, forsi vera Kristjan, imma m'intix daqstant mhux ħanibża ngħid il-kelma iffissat fil-kelma t'Alla. Jekk m'intix hekk da qed tagħmlu għad-dannu tiegħek innifsek. Tista' tiltaqa' ma' Kristjani li mhumiex kuntenti. Għaliex? Għax mhumiex qegħdin igawdu il-patrimonju illi Alla tom minn issa stess. Mhumiex qed jagħmlu użu tajjeb mill-Iskrittura mqazza. Qiegħed tfittixa kuljum l-Iskrittura mqazza. X'qed tagħmel biha? Forsi qed taqra bħal meta wieħed ixhom mill-ħobs mingħajr ma jieklu? Ġeremija m'għamilx hekk. Ara x'jgħid? Kliemek sibtu u kiltu. U kliemu sar għalija ferħ u għaxqa f'qalbi. Għax jiena msejħa bismek. O Jahwe, Alla tal-eżerċiti. Għaliex kielu kliemu Ġeremija? Għaliex? Għaliex qed jgħid hawnhekk jiena msejħa bismek. Inti tarafni, inti sejjaħtli. Inti għamiltni tiegħek. U allura għal dawk li ma tiegħu Alla ta' bil-ħajja tiegħhom biex jieklu mir-rikkezzi mifruxa tal-mejda tiegħu. Hawn l-bniedem ferħan. Ġeremija nafuh bħala bniedem li beka. U kien hemm nikket ħafna minħabba l-apostasija tal-poplu. Frattant kien bniedem ferħan. Kien bniedem ferħan. Ferħan fi nnifsu il għaliex kien jaf illi Alla jafu bismu. Mill-banda l-oħra. Isimgħu Ġeremija x'jgħid għal nies li huma bħalu. Nies li għandhom l-istess atteġġament tiegħu. Imbierek għal bniedem li jafda fil-mulej. Ftit qabel jgħid il-bniedem misħutu għal bniedem illi jafda fil-bniedem. Imissa l-kontra. Imbierek il-bniedem li jafda fil-mulej. U l-fiduċja tiegħu hija fil-mulej. Għassa jkun bħal siġra mħawla ħdejn l-miet. Li testendi eruqa ma nixxija u ma tibżax meta tiġi sħana, iżda l-weraq tagħha ikun aħdar. U ma tkunx ansjuża f'sena ta' nixfa. U lanqas tieqaf milli tipproduċi il-frott. Jalla din tkun stampa tagħna il-koll nies li qegħdin nipproduċu l-frott tal-Alla. Ġesu qal ibqgħu fiha u jiena fikom. Mi jibqa' fiha u jiena fih dan hu li jagħmel ħafna frott. Dan hu li jagħmel ħafna frott. U Jalla jkun ta' veru għal kull wieħed u waħda minnha. Amen.